Fit-telet kwarta din is-sena skont tħarriġ tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO jirriżulta li n-numru ta' nies li kellhom impjieg kien ilaħaq 300,001, jiġifieri żieda ta' 5.9% fuq l-istess perjodu tas-sena ta' qabel. Dan fil-waqt li rata tal-qata t-tielet kwarta l-2023 kienet biss ta' 2.5% jew 0.4% inqas fuq l-istess perjodu s-sena qabel. Ta' min ifakkar li dawn huma l-inqas livelli fl-istorja tal-qatt f'pajjiżna b'inqas minn 1,000 persuna jfittxu x-xogħol waqt li fi żmien l-aħħar amministrazzjoni nazzjonalista iċ-ċifra kienet laħqet l-ogħla livell dik ta' kważi 8,000 persuna. Sa dan it-tant l-NSO qal li fost ix-xogħlijiet kollha is-salarju bażiku medju fix-xahar varja minn 3,008 euro fost il-managers għal 1,193 euro għal bin-nies f'xogħlijiet elementari. Bejn Lulju u Settembru tas-sena l-oħra l-istess salarji medji kienu 255 euro inqas fix-xahar għal managers u 38 inqas fix-xahar għal xogħlijiet elementari. Fost daw kollha fis-suq tax-xogħol ingħat li 34.5% għandhom livell ta' edukazzjoni terzjarja.